Kienet sena impenjattiva l-President George Abela, minn dunata l-ġurrament tal-ħatra f'April ta' s-sena li għaddiet, il-President Abela rali kollu kuntatt ma' n-nies kemm jista' jkun, kif jistqar f'kumment li tal-Favourite News fi żjara li jagħmel Favourite Channel. L-inkontru ma' n-nies m'hemmx dubju, ġifieri l-aċċessibilità sija jiena lejn in-nies nippruvaw aħna nkunu l-ħin kollu hekk sija Margaret, il-mara tiegħi, u jiena. U koll il-respons ta' n-nies lejna. Ġifieri dak jibqa' fl-opinjoni tagħna u jallak il-bambini rid inkomplu tul il-presidenza kollha. Is-sinsla tal-presidenza ta' Dr. Abela hija l-Community Chest Fund li minn barra l-kampanji ta' ġbir ta' fondi u attivitajiet marbuta mal-entità minn ftit tal-jemilu tnieda servizz speċjalizzat għall-persuni fil-bżonn tal-għajnuna soċjali. Ftaħna servizzi ġodda, dimensjoni ġdida, ta' Community Chest Fund, anka billi nipprovdu aħna servizz per eżempju ta' social worker biex kun tista' segwi il-każijiet li jkollna mbagħad tirreferihom għas-support services li għandna fil-pajjiż. Jiġifieri mhux biss qed hemmhekk il-Community Chest Fund li tagħti għajnuna ta' dak il-ħin finanzjarjament, materjalment, imma anke wkoll is-segwi wkoll fuq il-problemi bażiċi li jkun hemm dik it-tip ta' familja. Rigward Favourite Channel l-eċċellenza tiegħu sostna li era lokal stazzjon ta' xorta tiegħu minħabba l-oġġettività u l-kwalità ta' programmi li xandar. Jiena tuni n-nies u l-merħba li tajtuni hawnhekk. Kienet laqgħa mens sabiħa, staff mill-aħjar u dak qed jirrifletti wkoll fil-prodott tubbad. Għandkom nies hawnhekk li huma motivati u nsegwi ħafna jiena nista' ngħidilkom ukoll l-news tagħkom. Il-President Abela se jkun il-mistieden ta' Dr. Andrew Azzopardi, preżentatur u producer tal-programm Fema li jixxandar nhar taħat fis-seba' u nofs ta' flaxija. Fost l-oħrajn waqt l-intervista Dr. Abela jiżvela l-impenji li għandu għax-xhur li ġejjin ewlenija fosthom iż-żjara statali li se jagħmel fiċ-Ċina.